L-iżvilupp propost fuq is-sit ODZ ta' Żonqor f'Witeline u żvilupp sfaċċat li lanqas biss u għal skop edukattiv. Anke mill-aspett prattiku ma jagħmilx sens li parti mill-Università Amerikana titpoġġa f'Bormla u parti oħra fiż-Żonqor. Dan meta hemm postijiet eqreb li mhumiex ODZ u li hi art li tista' tintuża. Sostnew dan ir-Ramblers Association u flimkien għall-ambjent aħjar waqt il-programm NetLife li kien qed jiddiskuti l-mozzjoni li resqet l-oppożizzjoni biex l-art fiż-Żonqor tingħata lura lin-nies. Dan wara li jidher ċar li l-kumpanija Sadin għandha tiffikultajiet biex tattira studenti u l-art fiż-Żonqor m'għandix tispiċċa għal spekulazzjoni. Dix hija xi ħaġa sfaċċata, ġifieri dawn laqqas huwa skop edukattiv. Di l-art barra mill-iskema ħadd ittieħed biex jittellaw daw id-dormitorji. Anki biss mill-aspett prattiku jekk hemm tant postijiet li huma eqreb Kif semmejt. għal Dokwan. Poġġihom pereżempju Fort San Salvatore li jistgħu jmorru bil-mixi. Waqt il-programm ġie spjegat li l-proġett tal-Ġordaniżi tal-Università Amerikana mill-bidu der li ma kienx se jirnexxi. Dal-proġett kważi mill-bidu der li ma kienx ħajjer nexxi. Anki il-fatt pereżempju il-kumpanija li daħlet għalih dan il-proġett m'għandix esperjenza f'dan il-qasam. Din hija kumpanija tal-kostruzzjoni li f'daqqa waħda daħlet fl-edukazzjoni terzjarja. Il-mozzjoni ta' min jilqaħħa għax aħna kontra dan il-proġett, aħna nixtiequ dan il-proġett ma jsirx. Jiġifieri tajjeb ħafna kieku jitreġġa kollox lura, dil-art tmur lura għand il-pubbliku sewa u ma jsirx żvilupp hemmhekk. It-tlieta l-oppożizzjoni ppreżentat mozzjoni sabiex l-art fiż-Żonqor fil-limiti ta' Marsa Scala tintrat lura lill pubbliku u mill-ġdid issir parti mill-Park Nazzjonali tal-Inwadar.